Dawn li ġejjin se jkunu ġimgħat kruċjali għall-linja Nazzjonali tal-ajru l-Air Malta. Il-kumpanija kienet diġà ilha xhur tipprova żżomm milli tikkrolla finanzjarjament u d-daqqa tal-pandemija kienet kważi fatali biex issa s-sitwazzjoni hija waħda prekarja għall-aħħar u jekk mhux se jsir xi ħaġa immedjatament, il-futur se jkun qasir ferm għall-kumpanija u għall-ħaddiema tagħha. Is-sitwazzjoni tant waslet fix-xifer li sorsi li tkellmu mal-ġurnal illum saħansitra qalu li jekk ma tinstabx soluzzjoni malajr mhux se tkun kwestjoni ta' tnaqqis ta' ħaddiema jew ta' flotta, imma l-kumpanija ikollha tagħlaq il-bibien tagħha darba għal dejjem. Fl-aħħar ġranet il-Ministru tal-Finanzi Klajt Karwana żerżaqa li l-Air Malta se jkollha tbiddel il-mod kif topera mingħajr ma ta' informazzjoni dwar il-pjan tal-Gvern. Karwana spiċċa bil-linja tal-ajru Maltija fil-portafol tiegħu wara li l-Prim Ministru Robert Abela ħada minn taħt idejn il-Ministru Silvja Xkembri, xi ħaġa li ma niżlet tajjeb xejn ma dan tal-aħħar. L-Air Malta fl-aħħar snin għaddiet minn taħt idejn Carmenu Vella, Konrid Mizzi u Silvio Xkembri, b'Mizzi joħloq kontroversja kbira meta ta' garanzija lil bdoti li s-suċċessuri tiegħu issa spiċċaw jiġġilduha fil-qrati. Issa jidher li l-Gvern Malti dar fuq l-Unjoni Ewropea għall-għajnuna biex isalva il-linja Nazzjonali tal-ajru.